Smajna ħoss, rajna bħal donnu dawl ġej minn karozza lejna u ġew sparati żewġ tiri. Kliem Mohammad Jallow ta' 28 sena mill-Gambja, wieħed miż-żewġ vittmi illi ntlaqat b'tiri tarma tan-nar allegatament sparati minn Francesco Fenech u Lorin Scicluna li jinsabu mixlija bil-qtil ta' Lassana Souleymane u bl-attentat ta' qtil ta' żewġ persuni oħra fis-6 ta' April illi għadda. Viżibilment taħt trauma l-vittma spjega li dakinhar ħareġ ma' sieħbu Ibrahim Bah mill-Gini biex jaraw logħba futbol f'Birżebbuġa u wara imxew lejn ħalfar. Jallow irrakkonta li huma u mexjin lejn ħalfar raw dawl qawwi ġej għal fuqhom qabel ma ġew sparati żewġ tiri. Emozzjonata l-aħħar qal li għall-bidu ħasbu ħoss tal-lob tan-nar. Qal li ntlaqat fin-naħa tal-lemin tal-waranni u kawża tat-tir illi nifdu għadu ma jistax jagħmel l-awrina kif suppost. Xed li jagħmel ġimagħtejn rikoverat l-isptar fejn intbagħtu pulizija u maġistrat, iżda fil-qorti qal li ma jiftakarx illi kelmuh. Bħal sieħbu illi diġà tax-xhieda tiegħu il-vittma ma rafx lill-akkużati. Tul is-seduta Lorin Scicluna der sobien jisma' x-xhieda ta' Jallow u ma ħares darba lejn Francesco Fenech li poġġa kemm jista' jkun il-bogħod minnu. Huwa kellu jingħata wens minn qrabatu kemm il-darba tant illi fl-aħħar tas-seduta kellu jżomm mawħud minnhom biex joħroġ mill-awla. Matul is-seduta xed Stephen Kakija, uffiċjal ta' Transport Malta, li spjega kif stħarreġ żewġ karozzi, waħda tal-għamla Toyota Starlet reġistrata fuq Lorin Scicluna u l-oħra Volkswagen Golf reġistrata fuq Francesco Fenech. L-ispettur Caroline Camilleri xedet illi Lorin Scicluna għandu liċenzja biex iġor armi tan-nar waqt illi Fenech qatt ma rreġistra armi fuq ismu. Il-qorti laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni biex jitqabbad servejer jinvestiga jekk sarx xi tibdil fil-karozza illi ntużat fir-rejat. Il-qorti laqgħet it-talba wkoll biex jinħatar espert forensiku Olandiż biex janalizza l-arma ta' Scicluna, l-iskrataġġ li ġew elevati minn fuq ix-xena tar-rejat u l-bala li nstabu fil-katavru ta' Souleymane. Il-kawża ġiet deferita għad-29 ta' Wissu illi ġej fl-10 ta' filgħodu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.